Malta se tkun ir-raba' pajjiż li se tuża s-sistema Amber Alert li se tippermetti l-Pulizija Maltija jagħmlu użu minn arranġament strutturat u effiċjenti meta jkun hemm biża' ta' tfal maħtufin, neqsin jew inkella f'periklu. L-Ispettur Paula Ċantar spjegatilna dwar din is-sistema li bdiet fl-Amerika wara li kienet ġiet irrappurtata nieqsa tifla bl-isem ta' Amber Hagerman. Ftit wara din instabet mejta. Tinduna mill-affarijiet li bdew jgħidu l-ġirien, bdew jgħidu għall-argument rawa rigbar rota, rawa f'ċertu post. L-om bdiet tinduna li kieku ġabra dik l-informazzjoni iktar malajr, sata kien illi sata sabet li t-tifla tagħha qabel ma kienet ġiet fil-periklu. Din is-sistema li pajjiżna se jibda juża fl-2017 tinvolvi b'mod dirett lil pubbliku sabiex jgħin fit-tfittxija għat-tfal neqsin permezz ta' diversi mezzi. U għal dan il-għan, fix-xhur li ġejjin, il-Korp tal-Pulizija se jsaħħaħ il-komunikazzjoni fih dan il-komunità biex ikun f'pożizzjoni aħjar li jxerret l-informazzjoni. Ir-rispons tal-pubbliku huwa importanti ħafna xogħol tal-Pulizija f'kull każ fejn noħorġu appelli fil-medja, ġifieri anke fuq l-informazzjoni li nirċievu huwa importanti li dejjem nagħtu deskrizzjoni tajba li tkun tirrifletti l-persuna rrapportat nieqsa sabiex anki l-informazzjoni li aħna nirċievu lura fejn seta' kien hemm sightings jew affarijiet hekk li ovvjament ħatejna fl-investigazzjoni. Fl-istess waqt, is-sejħiet għall-għajnuna se jkunu meqjusa skont il-każ. Nagħtu importanza lil każijiet li huma litteralment irridu naġixxu kemm jista' jkun malajr. Ġifieri la darba l-poplu jkun jaf li ħarġet Amber Alert mela din hija xi ħaġa importanti. Ħatkun xi ħaġa u għalhekk fil-verità għalhekk hija xi ħaġa li mhijiex frekwenti. Apparti minn hekk, pajjiżna ser ikun qiegħed ukoll ifittex u jikkunsidra tipi oħra ta' kooperazzjoni fil-livell Ewropew f'dan il-qasam. Hekk kif is-sitwazzjoni preżenti xi kultant tippermetti li l-każ jitlef xi ftit mill-importanza tiegħu malli jasal mal-fruntieri tal-Unjoni Ewropea.